Huma sitwazzjonijiet li qed jiġru b'mod frekwenti. Tordna gluten-free burger u jgħidulek illi m'hemmx ċertezza li l-ingredjenti kollha huma gluten-free, jgħidulek illi ma jistgħux jiggarantixxu li l-ikel ikun gluten-free mingħajr cross-contamination. Waiters ma jkunux informati, ingredjenti miżjuda bla ma jkunu markati fuq il-menju. Dawn huma realtajiet li dwarhom tkellmet l-assoċjazzjoni li tirrappreżenta l-persuni Celiac u li ħarġet stqarrija qiebsa biex titfa' dawl fuq l-esperjenzi li qed jiffaċċjaw ta' kuljum meta joħorġu jieklu barra. L-assoċjazzjoni għamleta ċara illi dan mhuwiex attakk fuq ir-ristoranti, iżda insistiet illi l-industrija tal-catering għandha bżonn lajnuna biex tkun tista' toffri ikel adegwat għal minu Celiac. Qalu wkoll illi matul dawn l-aħħar xhur pruvaw jiddiskutu dawn il-problemi mal-MTA, mal-MHRA u mal-Food Safety Commission. Iżda ilhom jistennew il fuq minn 3 xhur biex ikollhom xi indikazzjoni li verament saret diskussjoni dwar dawn l-ilmenti. L-assoċjazzjoni temmen li Malta għandha tibda toffri food handling courses li jiffukaw fuq gluten-free catering. Ir-rappreżentanti ta' Celiac iridu li Malta timplementa sistemi fl-industrija tal-catering li pajjiżi oħra Ewropej ilhom li implementaw u qed iħeġġu lill-awtoritajiet sabiex jieħdu azzjoni dwar dawn il-problemi.